Ix-xahar li għadda meta ħarġu r-riżultati tal-eżamijiet tas-SEC, il-Gvern qal li dawn ir-riżultati kienu inkoraġġanti ħafna. Dakinhar kien qal li 90% tal-istudenti għaddew mill-Malti u l-Ingliż, 93% għaddew mill-Matematika, 94% għaddew mill-IT, filwaqt li 90% għaddew mill-Fiżika. Iżda skont studji li saru u li ġew ikkwotati waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliema laburisti Evaris Bartolo u Owen Bonnici, is-sistema edukattiva tagħna ġiet ikklassifikata bħala mhux ħażin u dan għaliex il-persentaġġi tal-ħiliet tal-istudenti Maltin huma ferm iktar baxxi mill-persentaġġi tal-istudenti ta' pajjiżi żviluppati. Iż-żewġ kelliema laburisti qalu li fil-persentaġġi li jikkwota, il-Gvern injora lil kważi 500 student li lanqas biss għata l-eżami tas-SEC, injora lil 200 oħra li ma marrux għall-eżami, injora wkoll lil dawk li m'għaddewx u qis riżultat ta' 6 jew 7 bħala grad tajjeb. Huma rreferew ukoll għar-rapport li ħareġ il-Bord tal-Metsek li juri li 44% biss ta' dawk l-adolescenti li twildu fl-1995 għaddew mill-eżamijiet tal-Metsek u ġabu grad ta' bejn il-1 u l-5. Evaris Bartolo qal li pajjiżna jeħtieġ pedament edukattiv b'saħħtu bilan li jirnexxu numru kbir ta' studenti Maltini. Aħna naħsbu li b'sistema edukattiva b'saħħitha li fiha tappoġġja lill-għalliema titkellem magħhom u mhux timponilhom x'għandu jsir, naħsbu li naslu iżjed. Naħsbu wkoll li fil-iskejl tagħna hemm bżonn suġġetti vokazzjonali biex dawk it-tfal li kapaċi jitgħallmu bli jagħmlu bidejhom jirnexxu wkoll. Irridu naħsbu wkoll għal Evaris Bartolo f'dawk il-21% ta' tfal li jinsabu f'riskju ta' faqar u li jsibuha aktar diffiċli biex jirnexxu fl-edukazzjoni. Min-naħa tiegħu il-kelliem laburista Owen Bonnici tkellem dwar l-eżamijiet tal-matrikola u qal li huma biss nofs l-istudenti li jkomplu jistudjaw wara l-età ta' 19-il sena. Aħna bħala Partit Laburista imħassbin ħafna dwar l-ammont ta' studenti li għalkemm ikomplu jistudjaw wara l-età ta' 16-il sena jaqbdu l-kors u jifqu, jitilqu għax jaqtaw qalbhom. Minn ċifri li aħna rajna jirriżulta għandna li meta tqis kollox wara l-ewwel sentej mill-kors tagħhom wara 16-il sena jkun hemm kważi 52% tal-istudenti biss li jkomplu jistudjaw. Il-kelliema temmew jgħidu li għalkemm ir-riżultati miksuba l huma eċċellenti u lanqas miżerabbli teħtieġ viżjoni aktar ċara fil-qasam tal-edukazzjoni biex jirnexxu aktar studenti. Intant fis-stqarrija l-Ministeru tal-Edukazzjoni baqa' jiġġustifika l-persentaġġi kwotati mill-Gvern u ikkonferma li għadu qed jinkludi r-riżultati ta' dawk l-istudenti li ġabu grad ta' 6 jew 7 li mhumiex riżultati tajbin biex wieħed ikompli bl-istudji tiegħu.